Minkejja l-ammont kbir ta' karozzi fit-toroq u s-sitwazzjonijiet diffiċli fit-traffiku, jirriżulta li qed jonqsu l-inċidenti ta' traffiku li fihom huma involuti r-roti. Il-Bicycling Advisory Group qal li jirriżulta li fl-2015 l-inċidenti ta' traffiku żdiedu b'7% iżda kien hemm tnaqqis fil-inċidenti li fihom kienu involuti r-roti. Din ix-xejra li qed isseħħ fl-aħħar 3 snin meta n-numru ta' persuni li qed jużaw ir-roti qed jiżdied. Il-grupp sostna li fil-fatt in-numru ta' inċidenti li fihom kienu involuti ċ-ċiklisti naqas b'16%, tnaqqis ta' 4% fuq l-2015. Dan fil-waqt li kien hemm żieda ta' 20% fil-persuni li jużaw ir-roti fl-2015 u żieda ta' 16% fil-perjodu bejn l-2012 u l-2014. Skont il-grupp dan qed iseħħ minħabba l-effett pożittiv ta' aktar roti fit-toroq bl-istess livelli qed iseħħ f'pajjiżi oħra. Dan qed iwassal biex aktar persuni jażlu li jużaw ir-roti u għalhekk jinħolqu aktar spazji fit-toroq. Filwaqt li tkellem dwar l-importanza ta' kampanji favur aktar ħarsien u sigurtà fit-toroq Maltin, il-Bicycling Advisory Group appella biex ikun hemm attenzjoni f'żoni perikolużi u insista li dak li qed jitwettaq fil-kuntest tal-użu ta' aktar roti fit-toroq Maltin jista' jitwettaq ukoll fil-kuntest ta' mezzi oħra tat-trasport fuq żewġ roti fosthom muturi żgħar.